Il-ġimgħa, l-ewwel ġurnata li Marvin Busuttil ma daħalx għax-xogħol mal-kollegi tiegħu. Ir-ritratt ta' Marvin Busuttil PC 322 juri raġel b'saħħtu u gburi bl-uniformi. L-atmosfera fid-depo fil-jum tal-ġimgħa hija waħda ta' niket, ta' luttu. Bosta pulizija x'inderu jagħtu l-aħħar tislima quddiem dan l-inkwatru lil Marvin kienu kommossi, saħansitra imbikmin. Marvin kien ilu 10 snin jagħti servizz lil korp tal-pulizija u kien deskritt mill-kollegi tiegħu bħala bniedem eżemplari. Waqt il-qadi ta' Dmirietu kienet jagħti eżempju lil sħabu stess għax kienet jagħmel ċertu manutenzjoni fil-ħin tal-mistrieħ tiegħu. Kien jieħu overu ġifieri u jmexxi l-sħabu kif ġifieri jaħdem u hekk, ġifieri kien jieħu ħsieb ħafna. L-aħħar li żabaħ dil parakwa xi qalilkom rispettu dat-trakk kien qisu tiegħu u biex niċċertaw aħna ftaħnielu l-bieba apposta biex naraw jirrabjaw hekk. Il-ħolma ta' Marvin li jara li t-tarbija tiegħu tikber sfaxxat fix-xejn. Marvin tifel tal-ġen, tifel li ħobb il-familja. Dejjem bil-mak tat-tifla fil-eħ, għadha kemm talaqlu 4 xhur. Meta kellu l-baby 4 xhur ilu kien ġifieri ħa pjaċir ġifieri kien talabni ċertu lif numru ta' ġant għalli ħallina ħanoqgħod nagħmel l-baby ħangawdi. Minkejja li ma kienu xogħol, il-kollegi ta' Marvin Busuttil kienu l-ewwel nies li l-ħamis wara nofsinhar marru fuq il-post tal-inċident. Aħna konna f'duty, ċemplu n-nasabi, ċemplu l-isħabu, ġejna hawnhekk u morna fuq il-post. Traġedja li laqtet lil Marvin. ċempilli l-ispettur u ċempilli jsieħeb istess, għalli di miġburinaw, ġejna immedjatament kollha, imma aħna ħassejna daħħutna u għandna mmorru aħna niġbruh. Is-sibt ser tingħata l-aħħar tislima lil Marvin fejn il-korteo funebri jitlaq mill-isptar Mater Dei fis-sija sal-Knisja tas-Siġġiewi fejn imbagħad isir il-funeral fis-satejn.